Wara dak il-vidjo li rajna fuq Facebook dan l-aħħar fejn rajna familja u l-membri tagħha kollha ġok mamar separati minn fuq YouTube, minn fuq it-tablet, minn fuq il-mobile. L-aħħar mistoqsija kienet hux tgħinuna jew le għall-komunikazzjoni tal-familja l-aġġeġġi teknoloġiċi. Il-verità hija li bħal kull għodda oħra skont kif tużaha. U ma'ħafna dak il-familji li għandhom messenger group jew inkella WhatsApp group biex iżommu kuntatt anke ma' dak li huma msifrin jew anke jiddiskutu affarijiet matul il-ġurnata, hemmhekk qiegħed jgħin il-komunikazzjoni. Imbagħad issib ħafna familji sfortunatament li jippreferu jqattaw ħin solitarju ġol l-istess dar fejn qegħdin jinħlew jew inkella jqattaw ħin fuq dan l-apparat. Infatti riċerka qiegħda turina li t-tfal illum il-ġurnata qed iħossuhom imdejqin, qed iħossuhom ukoll li mhumiex biżejjed. Qed iħossuhom mhumiex biżejjed għax qegħdin iħossuhom jikkompetu max-xogħol li hija xi ħaġa li kulħadd trid jagħmel immanka ma' dan l-aġġeġġi, ma' dan l-apparat. Ir-riċerka turina wkoll li l-iktar żmien importanti għat-tfal tagħna biex jitgħallmu kif iħobbu u kif ikunu maħbuba u anka timbena l-istima tagħhom infushom hija l-ewwel 6 snin tagħhom. Għalhekk huwa importanti ħafna li kemm jista' jkun inqattaw ħin fiżiku ma' wliedna f'dawk l-ewwel 6 snin. Ma jfissirx li mbagħad li darba jikbru m'għandhomx bżonn il-ħin tagħna u l-obda tip ta' apparat ma jista' jibdel dak il-kuntatt fiżiku u ħin witch in witch ma' wliedna mal-familja tagħna. Xi ħaġa oħra li qed naraw ħafna meta t-tfal u anke l-adulti qegħdin jużaw l-apparat teknoloġiku għal żmien twil, għal ħin twil, huwa dak li jgħidulu instant gratification. Fejn qegħdin jidraw iridu dak li jixxiegħu dak il-ħin stess. Alla mhumiex jitgħallmu jistennew. Meta t-tfal u l-familja qegħdin jilagħbu flimkien qed iqattgħu ħin flimkien, qegħdin jitgħallmu kif jissennew il xulxin, kif jobdu r-regoli tal-logħba li qegħdin jilagħbu, kif jisimgħu il xulxin u anke ċertu etikett li nitgħallmuh biss meta nkunu qegħdin nirrelataw witch in witch ma' tfal tagħna. Għalhekk meta t-tfal tagħna qed iqattgħu ħin anke kreattiv bħala familja, qegħdin jitgħallmu ħafna ħiliet li għadha bitgħada ħajkollhom bżonn bħala adulti. Mela li qed nipprova nissuġġerixxi jiena huwa li tajjeb li jkollna apparat li nilagħbu bl-apparat li jkollna ħin individwali anke ġol familja, però huwa importanti ħafna li nqattgħu dik in-nofsija siegħa kuljum tech free li lien mill-Facebook, li lien mill-television, imma ħin flimkien fejn interaġixxu witch in witch. Grazzi.